Il-Ħadd it-Tajjeb. Illum 26 ta' Jannar, it-tielet ħadd ta' żmien matul is-sena, magħruf ukoll bħala Ħadd il-Kelma t'Alla. Il-Papa Franġisku 5 snin ilu ried li jkun dan il-jum iddedikat liċ-ċelebrazzjoni, l-istudju u t-tixrid tal-Kelma t'Alla. Illum ukoll niċċelebraw il-festa tal-konverżjoni ta' missierna San Pawl, meta l-laqgħa tiegħu ma' Ġesu minn persekutur bidlitu f'wieħed mill-ikbar difensuri u għalliema tal-Knisja Nisranija. Nilqakom għal din il-quddiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna fil-Katedral ta' San Pawl fl-Imdina. Jikkonċelebra il-Kapitlu Metropolitan.
L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, amen. Il-paċi ma'kom. Ħutijaj narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb, ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa f'din is-solennità tal-konverżjoni tal-Apostlu Missierna San Pawli huwa il-festa titolari ta' dan il-katedral. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla intallimt id-dinja kollha bil-pritki tal-Apostlu Missierna San Pawl. Illum qegħdin niċċelebraw il-konverżjoni tiegħu. Għamel li aħna nimxu fuq l-eżempji tiegħu biex inkunu xhieda tal-verità tiegħek quddiem il-bnedmin kollha. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla
u li miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pawlu qal lill-poplu: Jiena ludi twelidt f'Tarsu taċ-Ċiliċja, imma trabbejt f'din il-belt f'riġlejn Gamaliel u tħarriġt bir-reqqa fil-ħarsien tal-liġi ta' missirijietna. Jien mimli ħeġġa l-Alla kif ukoll intom il-koll illum. Jien ħatta sal-mewt kontra min qabad din it-triq tal-mulej, u rbatt u tfajt il-ħabs irġiel u nisa kif jista' jixidli l-qassis il-kbir u l-kunsil kollu tax-xjuħ. Kien min għandhom li jien ħadd ittri għal ħutna u mort Damasku biex lil dawk ukoll li kienu hemm inġibhom marbutin Ġerusalemm u jkunu ikkastigati. Imma jienu sejjer kif kont qrib Damasku, f'daqqa waħda għal ħabta ta' nofsinhar dawl kbir mis-sema idda madwari. Waqajt mal-art u smajt leħen jgħidli: Sawl, Sawl, għaliex qiegħed tippersegwitani? Jien weġibt: Min inti, mulej? U hu qalli: Jien Ġesu ta' Nażaret li inti qiegħed tippersegwitah. Dawk li kienu miegħi raw id-dawl, imma ma semgħux il-leħen ta' min kien ikellimni. Imbagħad jien għedt: X'għandi nagħmel, mulej? U l-mulej qalli: Qum u mur Damasku, hemm jgħidulek kull ma għandek tagħmel. Billi ma stajtx nara minħabba d-dija ta' dak id-dawl, mexxewni minn idi dawk li kienu miegħi u hekk wasalt Damasku. Hemmhekk kien hemm wieħed jismu Ħananija, raġel sewwa skont il-liġi, li kellu fama tajba mal-lut kollha li kienu joqogħdu hemm. Ġie għandi, resaq fuqi u qalli: Sawl hija, ħud dawl. Dak il-ħin stess bdejt nara u nħares lejh. Imbagħad qalli: Alla ta' missirijietna għażlek biex tara fir-rieda tiegħu, tara lil dak li hu ġust u tisimgħu jkellmek b'fommu stess. Għax inti qatt trid tixhed għalih quddiem il-bnedmin kollha fuq dak li rajt u smajt. U issa x'inti tistenna? Qum, tammet u nħall minn dnubietek, inti u ssejjaħ ismu. Il-kelma tal-mulej. More
Qari mill-Ittra ta' San Pawl Apostlu lil-Galatin. Dan narafkom ħuti, l-Evanġelju li ħabbartilkom jien mhuwiex Evanġelju tal-bnedmin. Għaliex jiena mhux minn għand bniedem irċevejtu jew tallimtu, imma kien irrelevat lili minn Ġesu Kristu. Intom smajtu bl-imġiba tiegħi meta kont għadni fir-reliġjon Ludija. Kif kont nippersegwita bi sħiħ il-Knisja ta' Alla u nfittex l-inħarbata. U kemm kont il-qoddim fir-reliġjon Ludija, fost il-poplu tiegħi aktar minn sħabi kollha tampari. Imġennen kif kont ta' tradizzjonijiet ta' missirijieti. Imma meta dak li għażilni sa minn ġo fommi u li sejjaħli permezz tal-grazzja tiegħu, oġbu jirrevelali lill-Ibnu biex inħabbru fost il-ġnus. Minnu fih, bla ma qatt infittex nieħu parir minn għand bnedmin tad-demm u l-laħam, bla ma tlajt Ġerusalemm għand dawk li kienu apostli qabli, jiena mort fl-Arabja. Mbagħad erġajt lura lejn Damasku. Mbagħad 3 snin wara, tlajt Ġerusalemm inżur lil Kefa u bqajt miegħu 15 il-ġurnata. Mill-apposti l-oħra ma rajt il-ħadd, iżda rajt il-ġagbu ħu il-mulej. F'dan li qiegħed nikdbilkom nixxed quddiem Alla, minix nikdeb. Mbagħad mort fl-inħawi tas-Sirja u taċ-Ċiliċja. Il-knejjes ta' Kristu fil-Ludija kienu għadhom qatt ma raw wiċċi. Kienu semgħu biss li n-nies jgħidu li dak li darba kien jippersegwitana, issa qiegħed ixandar il-fidi li darba ried jeqret. Huma faħru lil Alla minħabba fija. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej ma'kom. Għari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu wera ruħu lil-11 u qalilhom: Morru fid-dinja kollha, xandru l-Evanġelju lil ħolqien kollu. Min jemmen u jitgħammet isalva, iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. U dawn huma s-sinjali
li jsieħbu lil dawk li jemnu. Fismi keċċu xjaten, jitkellmu bil-sna ġodda, jaqbdu srib bidejhom u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt ma jagħmlilhomx ħsara. Jqiegħdu jdejhom fuq il-morda u dawn ifiqu. U hekk il-mulej Ġesu wara li kellimhom kien imtella fis-sema u qatt in-naħa tal-lemin ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Jersaq dak li se jkun istitwit fil-Ministeru tal-Letturi. Andre Bsajla mill-parroċċa ta' Kristu Re Raħal Ġdid. Aziz Andre, aħna nilqgħuk, inti u tkompli l-mixja tiegħek ta' formazzjoni bħala seminarista. Illum il-Knisja tilqak bħala Ministru tal-Kelma ta' Alla. Il-fatt li inti msejjaħ biex taqra l-Kelma ta' Alla fil-komunità huwa wkoll responsabilità. Minn hawn ftit ieħor jiena nitlob fuqek it-talba tal-barka u nitlob fuqek ukoll it-talba li inti twassal il-kelma ta' Alla bil-fedeltà kollha biex dejjem tikber fi qlubhom u tagħti frott bil-kotra. Inti qiegħed tirċievi l-Ministeru tal-Lettorat f'dan il-jum partikolari li l-Papa Franġisku xtaq ikun iddedikat lill-kelma ta' Alla. Aħna f'dan il-ħadd ukoll qegħdin nagħmlu s-sollenità titolari ta' dan il-katedral, il-konverżjoni tal-Apostlu missierna San Pawl. Il-kelma li rċieva l-Apostlu missierna skont kif jirrakkonta hu stess kemm il-darba kienet kelma diretta. Il-mulej li sejjaħlu bismu u jistaqsih kelma li Pawlu baqa' jewden fuqha ħajtu kollha. Sawlu, Sawlu, għaliex qiegħed tippersegwitani. Min inti mulej? U Ġesu jintroduċi lilu nnifsu bit-titlu li tawh fuq is-salib. Jiena Ġesu ta' Nazzaret li inti qiegħed tippersegwita. Il-mulej ma qallux jiena li bent Alla, ma qallux jiena l-Kristu, jiena Ġesu ta' Nazzaret. Il-qoddim Pawlu kellu jaraf u jħabbar li s-salib ta' Ġesu ta' Nazzaret kien is-salvazzjoni u l-glorja tiegħu. Il-kelma li rċieva Pawlu hija kelma tal-mulej u rċivija f'laqa personali miegħu. Ġesu jsejjaħlu bismu. Jgħidlu wkoll li għandu missjoni għalih, imma jindikalu lill-komunità. Xi trid minni? X'għandi nagħmel? U Ġesu jindikalu il-familja tal-fidi li waqqaf, li wellet minn fuq is-salib. U permezz tas-sinjal tas-salib fil-Magħmudija l-Apostlu missierna isir nisrani. Apostlu li tgħammed bħalna, li sema l-kelma tal-mulej direttament f'kuntest ta' laqa intima ta' mħabba, għax min isejjaħlek bismek jifhem iħobbok, imma fl-istess ħin laqa ta' verità. Pawlu u jiltaqa' ma' Kristu u mal-kelma tiegħu
jaraf is-sejħa tiegħu. Jaqgħu minn għajnejh il-xhur tal-preġudizzju, tal-arroganza ta' min għalih studja u jifhem imma ma kienx għadu għaraf il-mulej ħaj u veru. Aħna llum nitolbu f'dan il-kuntest tas-sena tal-ġublew niltaqgħu ma' Ġesu u l-laqa tagħna miegħu tiblinna. Qegħdin niċċelebraw il-konverżjoni tal-Apostlu missierna. Il-bidla li l-mulej għamel fil-qalb ta' dan ir-raġel għaref, istruit, li kellu bżonn ukoll jitgħallem il-liġi tal-imħabba u l-lezzjoni sabiħa tal-umiltà. U jiftaħ qalbu għal din l-għażla li jagħmillu l-mulej u li jirrealizza li fil-laqgħa tiegħu ma' Kristu hemm id-dawl vera. Pawlu l-Apostlu missierna jiddikjara li l-mulej Ġesu huwa ibn Alla. Aħna x-xurtjati li ltqajna ma' Pawlu u li Pawlu laqqana ma' Kristu. Din is-sena qegħdin niċċelebraw 1700 sena minn meta aħna bħala komunità f'Niċea iddikjarajna li Ġesu Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. U hekk il-fidi li tawna l-Apostli stajna nħabbruha kif nirrepetuha kull nhar ta' Ħadd, kif se nagħmlu minn hawn u ftit ieħor. Dan il-kliem li llum se nirrepetuh ukoll fil-festa tal-Apostlu missierna San Pawl ġie ddikjarat fis-sena 325,700 sena ilu, imma isib l-eruq tiegħu fix-xhieda ta' Pawlu u tal-Apostli l-oħra kollha. Iltaqgħu ma' Ġesu, kienu xhieda tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u li tawna dik iż-żerja ċkejkna li fi żmien saret l-istqarrija tal-fidi tagħna. Ejjew nitolbu l-interċessjoni tal-Apostlu missierna San Pawl. Aħna niċċelebraw il-laqgħa tiegħu ma' Ġesu, naraw f'dik il-laqgħa tagħna ma' Ġesu permezz tiegħu. U ġie fostna bniedem ikkalzrat li għadda mill-arqa, ħeles mill-arqa, ħeles mill-gidma tal-lifa, fejjaq il-missier il-kap ċivili tagħna l-Protos Publiu u tagħna xhieda tal-qawwa tal-isem ta' Ġesu. Aħna niċċelebraw lill-Apostlu Pawlu, niċċelebraw l-erq tal-fidi tagħna li jibqa' imma Ġesu u l-laqgħa tagħna miegħu. Aziz Andre, qis li f'ħajtek tiltaqa' ma' Ġesu u tlaqqa lill-poplu għażiż tiegħu ma' Ġesu. Ibni Aziz Alla l-missier permezz ta' Ġesu Kristu, ibnu magħmul bniedem, għarrafna l-misteru tas-salvazzjoni. U bl-istess ibnu ried li dan il-misteru jseħħ u l-bnedmin isalvaw. Ġesu għarrafna kollox dwar dan il-misteru u ħalla fidejn it-Knisja tiegħu id-dmir li xxandar il-bxara tajba lill-bnedmin kollha. Lilek aħna se nagħtu l-uffiċċju tal-lettur. Jiġifieri li se ssir ministru li twassal il-kelma ta' Alla lill-bnedmin. U b'hekk tkun ta' għajnuna l-Knisja fil-qaddi tad-dmir tagħha li semmejna. Int għalhekk se jkollok uffiċċju speċjali fil-poplu ta' Alla. Se titqiegħed għas-servizz tal-fidi, dik il-fidi li tiġi mis-smieħ tal-kelma ta' Alla. Inti tibda xxandar il-kelma ta' Alla fil-ġemgħa liturġika. Tgħallem il-fidi li żgħar u l-kbar. Tejjhom sewwa biex jersqu kif jixraq għas-sagramenti u twassal il-bxara tas-salvazzjoni
lil dawk li għadhom ma semgħux biha. B'hekk din il-għajnuna tiegħek il-bnedmin isseħħilhom jarfu lill-Alla l-Missier u lill-Ibnu Ġesu Kristu li huwa Bagħad u jiksbu l-ħajja ta' dejjem. Inti wixxandar il-kelma ta' Alla, fittex iġġib ruħek bħala dixxiplu tajjeb tal-Ispiritu Santu, billi tilqa' bil-qalb l-istess kelma ta' Alla u taħseb fuqha bħerqa kbira, ħalli minn jum għal ieħor tkabbar fik dejjem iżjed il-frott ħelu u ħaj tagħha. Qis li bil-ħajja tiegħek turi quddiem kulħadd li Ġesu Kristu is-Salvatur tagħna. Ħuti Eżiż, fiċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Alla l-Missier biex jibbierek lil dan il-qaddej tiegħu magħżul għall-Ministru tal-Lettur u jagħtuh kull għajnuna biex jaqdi bil-ħeġġa l-uffiċċju fdat lilu. Ixandru lil Ġesu Kristu jagħti glorja lil mistierna li hu fis-smewwiet. U Alla, għajn ta' kull dawlu tjieba, inbat fid-dinja lill-ibnek il-waħdini u l-kelma tal-ħajja biex jarraf lil bnedmin il-misteru ta' mħabbtek. Birek lil dan ħuna magħżul għall-Ministeru tal-Lettur u għatih il-grazzja li laħseb dejjem fuq il-kelma tiegħek. Ħajmtela bil-qawwa tagħha u jseħħlu jxandara bil-fedeltà lil ħutu l-bnedmin l-oħra. Hu l-ktieb tal-Iskrittura mqazza u bil-fedeltà kollha wassal il-kelma ta' Alla lill-bnedmin biex dejjem tikber fi qlubhom u tagħti frott bil-kotra. Amen. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha lina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza, u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmilha mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-liben, li hu meqjum meġġa fl-imkien mal-Missier u mal-Iben u li tkellem f'hom mill-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqarma mudija waħda l-maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Aħna nifirħu llum fil-mulej għalli xoġbu jsejjaħ fit-triq ta' Damasku lill-Apostlu Missierna San Pawl u minnu jagħmel għodda maħtura fideh ħajwassal ibsmu l-ġnus nitolbuh bil-ħerqa kollha biex il-bxara tajba tiegħu tasal sal-erba' tirjieħ tad-dinja. Missier, dawwal bid-dija tad-dawl tiegħek lill-Knisja biex twassal bla mittifes it-talim li waslilna ibnek meta urina l-imħabba, il-ħnina u l-modrija tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier, għamel li l-ġnus kollha tad-dinja jilqgħu bil-ferħ il-kelma tiegħek kif imliet bil-ferħ lilna lil-qajnija minant Missierna San Pawl. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier, birek il-familji kollha tagħna biex jissaħħu dejjem iżjed fuq it-talim tal-Apostli. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier, għamel li aħna li l-qajna bil-qalb il-kelma tiegħek minant l-Apostlu tal-ġnus
nibqgħu dejjem fidili għas-sejħa tagħna ta' nsara Kattoliċi maħutna minn pajjiżi oħra f'Malta tal-lum. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier, għejn lil dawk li m'għadhomx jipprattikaw il-fidi tagħhom biex iduqu l-ħlewwa tal-fiduċja fik u jerġgħu lura fi ħdanek u għajna nkunu ta' eżempju tajjeb għalihom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier, dawal bl-ispirtu tiegħek lil Andre li għadek kemm fdajtlu x-xandir tal-kelma tiegħek biex jaqdik bil-ħeġġa kollha fuq il-passi tal-Apostlu missierna. Anqal iktar qlub ġenerużi biex jaqduk fil-ministeru saċerdotali. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier, għawina bil-grazzja tiegħek biex inkunu dejjem xhieda tal-Evanġelju fid-dinja minkejja t-tiġrib li niltaqgħu miegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier ġieħed ħidma u tħabbrik fostna tal-Apostlu missierna San Pawl. Għatina li ma nixtu qatt il-fidi ngħixuha kif tixtieqna inti u ngħadduha bla mittifsa lil uliedna bi Kristu Sidna. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina l-grazzja mulej li aħna nofrulek is-sagrifiċċju tal-fidwa. L-Ispirtu Santu jimlina dak id-dawl tal-fidi li bih dejjem dawwa lill-Apostlu missierna San Pawl biex ixandar il-glorja tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżu ħajli l-mulej Alla tagħna.
sewa u xiraq tassew mulej missir qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Int ir-raj ta' dejjem ma tħallix weħida l-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu jreġgħuha dawk stess li int qed bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Għaddis tassew int mulej inti lajn ta' kullu sija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġrat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Danu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex nagħduk. U mill-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, kagħti lilna wkoll il-wirs tal-ħajja ta' dejjem, fl-imkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus ta' Ħasan Ġusepp, mal-Apostli, mod speċjali l-Apostlu Missierna San Pawl u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, fl-imkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu.
kif għallimna u ridna namlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna, inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna palma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt l-apposti tiegħek. Nħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. Bla tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għattu il-paċi jew xulxin. Danu l-ħaruf tal-Alla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisonix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun fejha.
Nitolbu. Mulejla tagħna bis-saħħa ta' tqarbina mqazza li għamilna, ħeġġiġna b'dak in-nar ta' mħabba li bih keppist lill-Apostlu missierna San Pawl fil-ħsieb u l-ħerqa tiegħu għall-knejjes kollha bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Ikun imbirek isem il-mulej. Bl-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. F'din is-sena fejn il-Knisja Kattolika qed tiċċelebra l-Ġublew tat-Tama, naslu fit-tmiem din il-quddiesa fil-ħadd tal-Kelma ta' Alla kif ukoll fil-festa tal-Konverżjoni ta' Missierna San Pawl, imxandra mill-Katedral ta' San Pawl ġewwa l-Imdina. Il-ħadd tal-Kelma ta' Alla hu stedina lil Kattoliċi kollha biex japprofondixxu l-apprezzament, l-imħabba u x-xhieda ta' fidi lejn Alla u l-kelma tiegħu. O Alla, Int għallimt id-dinja kollha bil-prietki tal-Apostlu Missierna San Pawl, li llum qegħdin niċċelebraw il-konverżjoni tiegħu. Għamel li aħna nimxu fuq l-eżempju tiegħu biex b'ħafna ħeġġa nkunu xhieda tal-verità tiegħek quddiem il-bnedmin kollha. Bi Kristu Sidna. Amen. Grazzi tal-li naqadtu magħna l din iċ-ċelebrazzjoni. Nawguralkom il-ħadd it-tajjeb.